Jeremiah Joshua Jarrett li għandu 35 sena minn Kalifornja fl-Istati Uniti wieġeb mhux ħati wara li ttella l-qorti Mixli b'diversi akkużi ta' fastidju fuq tfajla Maltija. Fil-qorti l-ispettur Jonathan Cassar ta' rendikont tal-każ li ilu jkarkar snin huwa mifhum li Jarrett u l-Maltija ltaqgħu fi stabbiliment tad-divertiment f'Malta u minn hemmhekk Jarrett allegatament baqa' jikkuntattja. Ġie spjegat li lura fl-2017 Jarrett ittella l-qorti Mixli b'fastidju u l-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo imponit ordni ta' trażżin u ordnat li jiġi ripatrijat fost oħrajn. Minkejja li ntbagħat lura l-Istati Uniti, fil-qorti ntqal li Jarrett baqa' jipprova jagħmel kuntatt ma' tfajla, tant li bagħtilha madwar 14,000 email. Il-Prosekuzzjoni flimkien mal-parte ċivili rappreżentata mill-Avukat Veronique Dalli stqarrew li l-vittma kienet tagħmel rapport kull darba li kien jikkuntattja, iżda dawn l-istanzi allegatament tant kienu saru frekwenti li l-vittma kienet issibha diffiċli tirrapporta kull darba. Ġara li l-akkużat reġa' ġie lura f'Malta fejn iltaqgħu wiċċ-imbuċċ ma' tfajla u ntqal li prova jagħtiha ittra u talabha li ttieħ lura xi ċurkett li allegatament kien bagħtilha. Quddiem il-Maġistrati Farrugia u kien Mixli li kkaġuna bbiża fil-vittma li għamel użu ħażin minn apparat elettroniku li jeddet lill-vittma permezz ta' ittra u li kiser kundizzjonijiet imposti minn ordni ta' trażżin fost oħrajn. L-imputat li rrifjuta li jkun assistit minn avukat talab għal ħelsien mill-arrest iżda din ġiet imċaħda. Ġiet imposta wkoll ordni ta' protezzjoni fuq il-vittma. Somalu ta' 46 sena wieġeb mhux ħati li fl-10 Ottubru weġġa' gravi lil raġel ieħor. Fil-qorti, il-Prosekuzzjoni rrakkuntat li l-imputat spjega lil pulizija li għall-ebda raġuni speċifika allegatament qabad fl-ixkun u ċarrat wiċċ raġel minn ħalqu sawidintu. Ir-raġel ma talabx għal ħelsien u baqa' jinżamm arrestat. Żagħżugħ ta' 15-il sena mill-Kosta tal-Avorju kien ikkundannat 3 xhur priġunerija wara li jammetta li kellu u għamel użu minn passaport u permess ta' residenza Taljani li ma kinux tiegħu. Żewġ Sudaniżi ta' 17 u 23 sena ammettew li nhar l-10 Ottubru staħbew taħt containers tal-merkanzija biex jaħarbu lejn l-Italja. Wieħed mill-akkużati kien Mixli wkoll li fis-6 ta' Settembru ħarab mill-Lister Barracks. Dawn ġew ikkundannati 6 xhur priġunerija. Żewġ Eritrejani ta' 32 sena u 26 sena wieġbu mhux ħatja li serqu flus kontanti minn fuq żewġ persuni bi vjolenza fil-Ħamrun. Huma kienu akkużati wkoll li kkawżaw ġrieħi grafi fuq waħda mill-vittmi u ġrieħi ħfief fuq il-vittma l-ieħor. Dan filwaqt li kienu mixlija li ssekwestraw lill-vittmi u żammewhom kontra l-volontà tagħhom. Dawn ma talbux għal ħelsien mill-arrest u baqgħu jinżammu arrestati. Libjan ta' 40 sena wieġeb mhux ħati li sera aktar minn 2,000 euro minn fuq żewġ persuni minn diversi kmamar fl-lukanda f'San Pawl il-Baħar. Huwa ma talabx għal ħelsien mill-arrest u baqa' jinżamm arrestat.